Grat li l-kontribut tiegħi ma tkunx biss l-azzjoni li waslitni fiċ-ċella. U dak li ser nagħmel minn wara dal-ħitan se jkollu impatt pożittiv li fl-aħħar mill-aħħar naf nerġa' ninaqat magħkom jiena wkoll. Din kienet silta minn ittra miktuba minn resident tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin li se jkun qed jingħaqad ma' grupp ta' priġunieri oħrajn li middew idejhom għax-xogħol biex jaħdmu l-amara l-binja Victor Calvania ta' Puttino Kers f'Londra. Il-priġunieri qed jaħdmu l-amara biex jagħmlu 29 appartamenti li se jilqgħu fihom 20 ta' pazjenti Maltin li flimkien ma' qrabathom jivvjaġġaw lejn ir-Renju Unit għal trattament mediku. Waqt konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għall-Intern Byron Camilleri qal li l-proġett jolqot żewġ ta' safar b'ġebla waħda għax iżewweġ żewġ għanijiet, il-ħtieġa li nofru wens lil min ikun għaddej minn mument diffiċli u r-riabilitazzjoni ta' persuni li naqsu lis-soċjetà iżda li llum huma determinati li jagħtu xi ħaġa lura. Jista' verament il-priġunieri mhux biss naħdmu fir-reabilitazzjoni tagħhom, iżda jagħtu lura lis-soċjetà tagħna. Falissa fil-workshop tal-mastudaxxi fil-ħabs hemm madwar 13 il-persuna priġunieri li qed jaħdmu fih magħhom jingħaqdu mbagħad diversi uffiċjala li mhux biss jaraw li l-xogħol kif ikun għaddej iżda wkoll jgħallmu s-sena li hemm bżonn. Il-kap tal-operazzjonijiet tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi l-Kurunell Etienne Xikluna spjega li jinsabu gburin li qed jaħdmu id fit mal-Fondazzjoni Puttino Kers biex jgħinu lill-pazjenti fil-waqt li jgħalmu lill-priġunieri. Il-prison industry tintuża biex ngħinu lir-residenti fir-riabilitazzjoni tagħhom u nippreparawhom għal meta joħorġu mill-ħabs. Il-President ta' Puttino Kers Angel Kuxkiri faħret l-inizjattiva u enfasizzat l-impenn tal-għaqda biex jitnaqqas il-pis fuq il-familji f'żminijiet diffiċli. Ammettit li loġistikament hija sfida li titrasporta l-amara minn Malta għal Londra, iżda ta' tħajr lil diversi persuni u kumpaniji li se jkunu qegħdin jgħinu biex l-amara tasal mhux mittifsa fl-appartamenti. Bħala pajjiż Malta huwa uniku. U qed naraw li kull qasam li missu miegħu meta ninaqdu kapaċi noħorġu affarijiet meraviljużi. Fil-Faċilità Korrettiva ta' Kordin sibna l-istess ħaġa. Minħati il-Kap Eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Korrettivi Chris Sigersma saħaq fuq l-impatt pożittiv li l-proġett se jħalli fuq il-priġunieri. Qal li l-amara se tinħadem fil-ħabs u kull priġunier għandu l-opportunità li jitgħallem is-sena ta' mastrudaxxa u jgħin.